F'intervista telefonika fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għal il-proċess tal-konferma tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista qiegħed jirċievi rispons pożittiv, parteċipazzjoni qawwija fil-votazzjoni bikrija, għal lan tal-partit huwa li jkompli bl-istess ritmu biex jasal l-elezzjoni li jmiss aktar b'saħħtu minn qatt qabel. B'referenza għal każijiet tax-xogħlijiet f'parkeġġ f'Witilajn u x-xogħol f'Marsal Fornawdex, Dr. Borg sostna li dawn juru nuqqas ta' appjenaru ta' kontabilità mill-Gvern, għalli l-pubbliku għandu id-dritt ikun jaf x'ġara, min awtorizza x-xogħlijiet u min se jerfa' r-responsabilità għall-ispejjeż. Żied li Malta u Għawdex għandhom bżonn gvern li jippjana, ikun kontabbli u jirrispetta l-flus tal-poplu. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar dak li sejaħ bħala żbilanċ bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni b'rabta ma' mistoqsijiet parlamentari li skontu għadhom ma ġewx imwieġba, għalli dawn huma għodda essenzjali għall-iskrutinju demokratiku u akkuża lill-Gvern b'arroganza u nuqqas ta' rispett lejn il-Parlament. Żied li l-Oppożizzjoni se tibqa' tinsisti biex tingħata tweġibiet fil-ħin. Dwar ix-xandir pubbliku, Dr. Borg qal li l-Istazzjon Nazzjonali għandu jservi lin-nies u mhux lill-Gvern, għalli l-Gvern biddel ix-xandir pubbliku f'wieħed favur tiegħu u sostna li dan huwa ta' teddida d-demokrazija. Tenna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisħaq fuq il-ħtieġa ta' midja libera, pluralista u indipendenti b'mod partikolari fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Dr. Borg qal li l-Prim Ministru Robert Abela huwa maqtuħ mir-realtà u qed jemmen il-propaganda tiegħu stess. Għalli qabel l-elezzjoni ġenerali, Dr. Abela kien jitkellem dwar il-Wellbeing Index, iżda issa qed l-kwalità tal-ħajja b'mod differenti. Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li n-nies jgħixu aħjar bi kwalità ta' ħajja tajba permezz ta' soluzzjonijiet ta' traffiku, infrastruttura li tlaħaq ma' realtajiet tal-lum u sptarijiet li jilaħqu ma' tkabbir tal-popolazzjoni. Tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-proċess ta' tiġdid tiegħu matul il-5 snin li ġejjin. Għalli dan se jkun żmien ta' tħejjija, evalwazzjoni u tisħiħ tal-policy making tal-kandidati u tad-deputati parlamentari kif ukoll ta' aktar kuntatt man-nies u ta' strutturi aktar organizzati fil-partit. Żied li lan huwa li l-Partit Nazzjonalista jasal għall-elezzjoni ġenerali li jmiss f'pożizzjoni aktar b'saħħitha minn qatt qabel, bħala partit imġedded, organizzat, strutturat u dinamiku illi jilqa' fih lil kull min hu ta' rieda tajba.